dan 22 ħadd ta' matul is-sena. U l-qari tagħna ifakkarna fl-importanza tal-umiltà. Lil Santa Katarina ta' Siena qalilha jiena dak li hu, int dak li m'intix. Dan ma jfissirx li aħna ma neżistux. Ifakkarna fil-kliem ta' Alla lil Mosè mis-siġra tal-għolliq u jsejjaħ lilu nnifsu jiena hu. Kull ma aħna ġej minn Alla, kull ma għandna u don. L-umiltà tfisser li ngħixu u niftakru li xejn ma jiġi minna. Dan faċli ninsewh, spiss naħsbu fuq x'nixtiequ u x'naħsbu li jistħoqilna. Dawn ir-rabtiet jidħlu fin-nofs u ma jħallunix ngħixu ta' dixxiepli u nagħmlu r-rieda ta' Alla. Fi Star Wars, il-ġedi ma jitħallewx ikollhom ġid jew rabtiet tagħhom, għax il-biża' li jiddilfu xi ħaġa iwassalhom għan-naħa l-mudlama. F'xebħ ma' dan, f'Avatar, il-Last Airbender, Aang ikollu jerħi kull rabta li għandu biex jista' jikseb l-istat ta' Avatar. Li naħsbu inqas fuqna nfusna illiberana. Ngħidu aħna, persuna li ddoqq il-pjanu tista' tintilef fil-kurrent tal-mużika, biss jekk ma tibqax tagħti każ ta' x'qed jaħseb ħaddieħor jew fuq kif ħaddoq perfett. Persuna li hija ddoqq toqgħod tinkwieta fuq x'qed jaħseb ħaddieħor ma tistax tintilef fil-mużika. Dik il-persuna tħoss anzjuża. Fil-Vanġelu, Ġesu mara l-ikla. In-nies f'dik l-ikla kienu qed ifittxu l-postijiet ta' quddiem, qrib minn stedinhom. F'ħajjitna aħna nipprovaw inkunu fiċ-ċentru tal-attenzjoni. Forsi rridu nimpressjonaw lin-nies u niġu rikonoxxuti u onorati. Ġesu jara lin-nies għall-ikla qed ifittxu l-aħjar postijiet, jgħidilhom parabola. Fl-istorja, persuna tpoġġi f'post qrib minn stedina. Imma mbagħad minn stedina jgħidilha biex tħalli dak il-post għal mistieden aktar importanti. Din tirex bil-kbir u tmur tpoġġi fl-aħħar post fil-mejda. Ġesu jgħidilna nagħmlu bil-maqlub, inpoġġu fl-aħħar post ta' posta. Minflok ma tistieden lil min jista' jistiddek lura, stieden lil dawk li ma jistgħux jistednuk lura. Flok toqgħod tinkwieta tant dwar l-opinjonijiet tan-nies, sempliċement gawdi l-ikla. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!